L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jagħti stampa tal-qagħda finanzjarja tal-pajjiż. F'Lulju ta' din is-sena, id-dejn ta' pajjiżna kien jammonta għal 4 biljuni u 800 miljun euro. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, id-dejn bejn Jannar u Lulju żdied bi 390 miljun euro fuq l-ewwel 7 xhur ta' sena ilu. Fuq dan id-dejn tħallsu 130 miljun euro f'interessi. Dan ifisser li bejn Jannar u Lulju ta' din is-sena biss tħallsu 619,000 euro kuljum f'interessi fuq id-dejn. Ifisser ukoll li fl-ewwel 7 xhur tas-sena il-Gvern nefaq ħafna aktar fuq l-interessi fuq id-dejn milli fl-oqsma soċjali, fl-edukazzjoni, fl-infrastruttura u fl-investiment produttiv. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jgħid ukoll li bejn Jannar u Lulju il-Gvern nefaq ħafna aktar milli daħħal. Fost oħrajn l-ispiża tal-Gvern bejn Jannar u Lulju fuq salarji, bonuses, overtime, safar, kiri ta' karozzi, festini u konsulenzi żdiedet b'21 miljun euro. B'hekk id-deficit f'Lulju kien ta' 333 miljun euro, żieda ta' 95 miljun euro fuq sena ilu.